Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Kuntent li kemm l-entitajiet governattivi u kemm persuni f'pajjiżna jgħinu lil laqdiet volontarji. Dan intqal mill-Professur Joseph N. Grima li huwa l-President ta' Siġġiewi Rowing Club u l-President tal-Kumitat Paralimpiku Malti waqt l-ewwel laqgħa tal-Kabinett man-nies għal din is-sena li saret it-tlieta u li ddiskutiet il-volontarjat. Grima qal li l-volontarjat jgħin fil-formazzjoni ta' dawk li jagħtu ħinhom għal ħaddieħor. Il-volontarju mhuwiex qiegħed hemmhekk jagħmel dan ix-xogħol biex jitħallas b'mod monetarju. Naħseb jien kieku kellkom tħallsuni tax-xogħol li nagħmel ma nagħmlux. Nagħmlu għax nixtieq nagħmlu għax inħossni obbligat li nagħti lura lis-soċjetà, il-pajjiżi, ftit minn dak kollu li nirċivejt. Il-fundatur u chairperson tal-Għaqda Żibel, Andrew Xkembri, qal li f'dawn l-aħħar 7 snin din l-għaqda qdet flimkien 8,000 volunteer minn tfal sa anzjani waqt clean-ups li ġew organizzati madwar il-pajjiż u tkellem dwar il-ħtieġa tas-simplifikazzjoni. U wkoll għandna bżonn kif qal sew il-Prim Ministru għal fondi binqas xogħol amministrattiv minħabba riżorsi limitati tagħna u anke l-ħin limitat tal-volontiera tagħna. Tkellem ukoll il-President tal-Għaqda Gazin tal-Banda San Filip, Dr. Filip Xortino, li foka fuq il-Festa Maltija li riċentament ġiet rikonoxxuta mill-UNESCO bħala wirt intangibbli u kif il-Gażini huma postijiet ċentrali f'kull lokalità li għandna f'pajjiżna. Biss irridu naraw ħalli flimkien din il-festa nżommuha kemm jista' jkun prodott Malti li jibqa' jintara fil-jum Malti. Fid-dar tal-Providenza tkellem ukoll id-direttur ta' din id-dar Fader Martin Mikallef li kompla jespandi dwar ix-xogħol volontarju li jwettqu ħafna f'din ir-residenza ma' persuni b'diżabilità. Napprezzaw li llum is-settur tal-volontarjat qed jitqies bħala sieħeb strateġiku fl-oqsma varji tal-iżvilupp soċjo-ekonomiku ta' pajjiżna. Napprezzaw ukoll l-inizjattivi diversi li jittieħdu biex ikun hemm is-sostenn neċessarju lejn l-għaqdiet u organizzazzjonijiet bħal tagħna u oħrajn. Is-Segretarja tal-Youth Football Association, Stephanie Rocco, qalet li f'pajjiżna 48 nursery b'7,500 tifel u tifla reġistrati. Hija qalet kif dan evolva ma' twaqqif ta' din l-assoċjazzjoni. Imma llum il-ġurnata qed niffukaw ħafna aktar fuq l-importanza ta' social well-being għax ir-realtajiet soċjali evolvew minn 40 sena law.